Kull missjoni ta' volontarjat hija differenti u tvarja skont l-istorja, il-politika u l-kultura tal-pajjiż. Iżda li wieħed ipoġġi ħajtu fil-periklu biex jgħin lil dawk inqas ix-xurtjati minnu huwa ta' bilħaq xempju tal-altruiżmu u jkun qed jgħix il-proprju valur tal-volontarjat. B'esperjenza ta' għexieren ta' snin fl-emerġenza, Gesmond Micallef, id-Deputy Charge Nurse taċ-Ċentru tas-Saħħa ta' Raħal Ġdid, wasal Malta din il-ġimgħa wara 12 jum f'missjoni ta' volontarjat fil-Libja bħala parti minn inizjattiva Franċiża li rat lilu flimkien ma' 3 Franċiżi u Spanjol iwettqu pjan ta' għajnuna s-servizzi ta' emerġenza fl-isptar ta' Benghazi. Xogħol li kien hands-on practice, dirett mal-pazjenti, kont ordnat illi nagħti xi lectures u nagħmel assessment tad-Dipartiment tal-Emerġenza u tal-Ambulanzi. Spjega li wara l-gwerra tal-2011 ħafna tobba u infermiera telqu mill-pajjiż bil-konsegwenza li riżors uman illum huwa limitat ħafna. Qal illi l-aċċa l-għajnuna l-aktar dik medika u loġistika tinħass mal-ewwel kif wieħed jirfes l-art ta' dan il-pajjiż. Id-domanda hija enormi għaliex mhux mill-aspett fiżiku biss, aħna attakkajna dak li huwa aspett fiżiku. Issa hemm grupp ieħor ħajaħdem fuq dak l-aspett psikoloġiku għax il-gwerra tħalli ħafna feriti psikoloġi illi jkollhom bżonn tip ta' counseling. Xhieda ta' dan huma tobba fl-emerġenza tal-isptar li fih kien Gesmond li esprimew s-sodisfazzjon tagħhom għat-taħriġ li nataw u appellaw għal aktar għajnuna. In Libya now there is disaster where and a lot of people is needed help and we helped Dr. Gesmond to help the world and another people to come with him to help me and Libyan people. Gesmond, he came here to give us training and help us, and I hope there is more people coming with Gesmond to help us Libya now stable. And we had nice and big, huge hospital, BMC, Benghazi Medical Center, and really we need your help. Din mhijiex l-ewwel esperjenza ta' Gesmond fil-Libja. Fil-gwerra tal-2011 huwa għamel xejn inqas minn sena u 9 xhur b'ħajtu friskju biex jgħin lill-midruba. 21 xahar li bħal dawn 12 jum ħalla lill-familja warajh biex nisalva il-ħajjiet. U 7 snin wara, għalkemm kif jiġdu fil-Malti li ħaqu stess, għad hemm binjiet imġarfa u nies vittmi tal-isparar u l-ġnied, Gesmond jgħid li s-sigurtà fil-Libja żdiedet. Hemm daqsxejn affarijiet li ma tħux pjaċir tarhom. Però il-bidla nemmen li ħassir ma ħatiħu snin twal. Għal Gesmond il-volontarjat huwa katina li ma tispiċċa qatt u jemmen li dak li jagħmel fil-Libja huwa servizz rilevanti li qed joffri raġġ ta' dawl għal ħajja ta' ħafna nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.